Anthony Delia u Adrian Delia qal li l-Partit Nazzjonalista m'għadux il-partit tiegħu. F'intervista ma' Times of Malta, jiem wara li riżenja minn kunsillier nazzjonalista f'San Pawl il-Baħar biex issa se jibqa' kunsillier indipendenti, qal li l-eks kap tal-partit ġie eliminat minn xi gruppi fih dan il-Partit Nazzjonalista. Qal li dik tas-sibt li għadda ma kienitx elezzjoni, imma eliminazzjoni u ma jħossux komdu b'dak li ġara. Lil min akkużah traditur wieġbu li t-tradituri huma dawk li rridu jqaċtu lil ħuħ mit-tmum tal-partit akkosta kollox u dawk li ħadmu biex jiddistabilizzaw lil Partit Nazzjonalista. Dawk huma tradituri tal-partit u l-problema hi li għadhom hemm, qal hu Adrian Delia fl-intervista mat-Times. Mistoqsija kienx qed jirreferi għal Jason Azzopardi, Karol Aquilina u Teris Komodini Kakija, Anthony Delia żied li ma' dawn hemm oħrajn bħal Luis Gallia u Ivan Bartolo. Kompla jgħid li l-Partit Nazzjonalista m'għadux jintaraf minn żmien Edifin Kadami u l-ġustizzja u l-libertà li kien hemm lajta għalihom dak iż-żmien m'għadhomx jeżistu. Qal li anki Harry Potter kien kapaċi jirbaħ kontra Adrian Delia għaliex il-bqija tat-tim kien kontrih u din hija s-sitwazzjoni li ħuh kellu jaffaċċja għal dawn l-aħħar 3 snin. Kunsilliera oħra nazzjonalista fl-istess lokalità, Anne Fenech, li għal xi żmien kienet sindku, ukoll riżenjat mill-Partit Nazzjonalista għax qalet li ma taqbilx ma' ċertu deċiżjonijiet. Meta kuntattjata mill-istess gazzetta qalet li l-Partit Nazzjonalista m'għadux li kien. Sa dan it-tant, 3 membri mill-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista f'Ħażabbar ukoll irriżenjaw.